Fl-aħħar sigħat ingħati li rappreżentant ta' Trafigura f'Malta, George Farrugia, ser ikun qed jitlob maħfra presidenzjali biex jgħid dak li jaf dwar l-iskandlu tal-loti tal-commissions fuq ix-xiri taż-żejt mill-Eni Malta. It-tnejn filgħodu l-Prim Ministru kien mistoqsi min jiddeċiedi jekk din il-maħfra tingħatax jew le. Lorenz Gonzi wieġeb li huma l-Ministri tal-Kabinett illi jiddeċiedu. F'każ li jkollok talba min jiddeċiedi? Id-deċiżjoni tittieħed mill-Kabinet u ssir rakkomandazzjoni lill-President. Wieħed mill-Ministri tal-Kabinett huwa Austin Gatt. Gatt kien il-Ministru illi ħatar il-Kumitat tax-Xiri taż-Żejt illi membru fih kien hemm Frank Sammut, il-persuna li kienet qed tirċievi eluf ta' euro f'commissions mingħand il-kumpanija Trafigura li għadha sal-lum tingħata l-kuntratti mill-Eni Malta. Il-ġimgħa li għaddiet il-Ministru Austin Gatt issejjaħ fid-depo tal-Pulizija biex jgħid x'jaf dwar dan l-iskandlu. Iżda minkejja dan, Gatt ser ikun wieħed mill-Ministri li jieħdu id-deċiżjoni dwar jekk tingħatax il-maħfra presidenzjali, kif ikkonferma il-Prim Ministru nnifsu. Il-Ministru Austin Gatt ikun parti minn dik id-deċiżjoni fil-Kabinett? Dan il-Kabinet jinkludi l-Ministri kollha li għandna llum il-ġurnata. Fil-kummenti tiegħu il-Prim Ministru kkonferma wkoll li sal-lum l-ebda uffiċjal jew politiku ma offra li jirreżenja fuq dan l-iskandlu. Ministru, fuq dan il-każ partikolari kellek xi offerta ta' riżenja amministrattiva jew politika? Sissa le, ma kellix minn dan kollu. Mistoqsi jekk għandux diġà fideh talba għal maħfra presidenzjali, Lorenz Gonzi wieġeb b'dan il-mod. Allum saret lek talba jew m'għandekx talba quddiem? Għalissa ma nistax inwieġeb la fil-affermattiv u laqqas fin-negattiv. Intant mistoqsi għalfejn il-Partit Nazzjonalista baqa' qatt ma daħħal liġi tal-finanzjament tal-partiti li ilu iwiegħed 17-il sena u baqa' qatt ma daħħal uffiċjal investigattiv fih dan il-Kummissjoni kontra l-Korruzzjoni, Lorenz Gonzi ma weġibx. Iffaċċjat bil-fatt li fl-aħħar 5 snin pajjiżna niżel 7 postijiet oħra l-isfel fl-indiċi tal-korruzzjoni ta' Transparency International, Lorenz Gonzi ftaħar li huwa qed jirbaħ il-ġlieda kontra l-korruzzjoni. Kif tista' tgħid li l-partit tiegħek iġġieled il-korruzzjoni meta l-fatti juru mod ieħor? Le, l-fatti juru anzi li din il-ġlieda hija ġlieda tagħtina riżultati. Sa dan it-tant iktar kmieni il-Prim Ministru għamel żjara fil-fabbrika Tolly Products fil-qasam industrijali ta' Bulebel.